Fis-sigħat li għaddew ftit aktar minn ġimgħa qabel l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali, il-gvern ħabbar li ser jagħti lis-sedien oriġinali jew lill-eredi tagħhom mal-erbgħin tomnard f'diversi lokalitajiet. Dawn l-artijiet oriġinarjament kellhom jintużaw biex minnhom jiġu moddija t-toroq. One News ħares fid-dettall lejn il-lokalitajiet li fihom ser jingħataw dawn l-artijiet. Jirriżulta mill-ewwel li ammont sostanzjali minn dawn l-artijiet kienu ilhom li ttieħdu minn gvernijiet differenti sa 50, 60 u anke 70, iżduwa biss ftit aktar minn ġimgħa qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali illi tħabbar li ser jingħataw lura lis-sidien oriġinali inkella lill-eredi tagħhom. L-akbar ammont minn dawn l-artijiet, total ta' 24 b'kollox ser jingħataw fil-lokalità tal-Mosta. Il-Mosta hija waħda mill-lokalitajiet li fiha ser issir l-elezzjoni għal Kunsill Lokali fl-10 ta' Marzu li Lorenz Gonzi u l-Partit Nazzjonalista irid li jirbaħ akkosta kollox. Jirriżulta li mill-115 il-biċċa tard li ser jingħataw, waħda minn kull 5 biċċiet tard huma fil-Mosta. It-tieni l-akbar ammont tartijiet 22 b'kollox li ser jingħataw lura jinsabu f'Ħalaxa, Santa Lucija u l-Gudja. Dawn il-lokalitajiet jaqgħu fid-distrett elettorali tal-Ministru Jason Azzopardi, responsabbli mill-qasam tal-artijiet. Lokalità oħra li fiha ser jingħataw lura qatt sostanzjali tartijiet, sebab kollox, hija San Pawl il-Baħar. Hawn ukoll il-Partit Nazzjonalista jagħmel minn kollox biex jiddefendi lis-Sindku Nazzjonalista Grazzilla Galia u jżomm din il-lokalità taħt il-kontroll tiegħu. Il-115 il-biċċa art li ser jingħataw lura jinsabu fit-18 il-lokalità differenti. F'10 lokalitajiet minnhom ser isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali nhar l-10 ta' Marzu.